Bħalissa madwar 60 kamera mferxa f'bosta toroq ewlenin f'pajjiżna qegħdin jissorveljaw it-toroq ta' pajjiżna u li permezz tagħhom uffiċjali fiċ-Ċentru ta' Kontroll ta' Transport Malta f'Raħal Ġdid ikunu jistgħu jidentifikaw postijiet fejn ikun qed jinġema' traffiku. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ffirmat ftehim bejn Transport Malta u l-Korp tal-Pulizija fil-preżenza tal-Ministri Ian Borch u Michael Farrugia tħabbar li l-Pulizija se jkunu jistgħu jużaw dawn il-kameras fil-ġlieda tagħhom kontra l-kriminalità filwaqt li jgħinu lill-uffiċjali tal-awtorità fl-infurzar tal-liġijiet fit-toroq. Iċ-Chairman tat Transport Malta Joseph Buġejja spjega kif filwaqt li bħalissa fit-toroq u l-portijiet wieħed isib madwar 80 kamera ta' sorveljanza dan in-numru mistenni jitla' 300 kamera u wastqar kif dan il-ftehim kompla jibni relazzjoni tajba bejn il-korp u l-awtorità. Jagħti konsolida r-rapport eċċellenti diġà bejn iż-żewġ entitajiet se jagħti aċċess dirett lill-Pulizija fl-investigazzjoni tagħhom kemm fuq il-kameras li għandna fuq l-art kif ukoll dak fuq il-baħar. Jiġifieri l-aċċess tal-Pulizija għal din id-dejta għal dan l-informazzjoni se tkun immedjata. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar stqar li dan il-ftehim se jara li tkun imħarsa s-sigurtà tan-nies. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia saħaq kif permezz ta' dan il-ftehim il-korp se jkompli jimxi ma' żminijiet u juża l-għodod kollha teknoloġiċi disponibbli fit-toroq sabiex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kriminalità. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch spjega li l-għana ħari ta' dawn il-kameras huwa biex jiġu identifikati t-toroq li fihom jinġema' traffiku. Dawn l-awtorità qed tagħmilhom sabiex tkun taf x'inhi sitwazzjoni fuq it-toroq tagħna u kemm nistgħu ngħinu sabiex nindirizzaw bottleneck sabiex nieħdu azzjonijiet biex nmexxu t-trasport pubbliku nagħtu priorità t-trasport pubbliku. Għalli fil-waqt li l-kameras se jkunu għodda ġdida għal-korp, għalli qed iħares il-qudiem biex din is-sistema ta' kameras tkun utli wkoll għas-sewwieqa kollha. Illum qegħdin hawnhekk għaliex ħanaddu għall-Pulizija. Forsi naslu fi żmien ukoll mhux daqstant il-bogħod illi tkun tista' tgħaddi b'modi differenti permezz ta' messaġġi notifiki lill-pubbliku in ġenerali wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.